Seba' tiem leave konsekuttivi finanzjati fl-intjier mill-Gvern qed jiġu proposti għal kopji li jkunu sofrew minn korriment waqt itqala. Din hija l-proposta ewlenija l-ewwel waħda tax-xorta tagħha fid-dinja minn setti li tħabbru mis-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul waqt konferenza tal-aħbarijiet Dr. Ellul ta' elenku tal-miżuri li l-Gvern mistenni jimplementa permezz tal-proċess parlamentari neċessarju. Ħajkunu qed jingħataw 7 tiem leave kemm għall-mara u kemm għall-partner tagħha ser ikun qiegħed jingħata wkoll sapport psikoloġiku mill-Gvern lil dawn il-koppji. Xi ħaġa wkoll interessanti hija illi ħanużaw il-kunċett ta' median wage bħala rata ta' ħlas. Il-median wage biex kulħadd jifhimna hija ftit aktar mid-doppju tal-paga minima nazzjonali. Fil-fatt skont il-linji gwida tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa ilħu dawk li jkunu korrew fl-ewwel 22 ġimgħa ta' tqala se jkunu eliġibbli għal dan il-leave. Dan għax wara dan il-perjodu f'anomalija li se tkun ukoll indirizzata ikun qed jidħol il-leave tal-maternità. Dan il-leave mhux se jkun qed japplika biss għall-mara iżda wkoll għall-partner tagħha b'mod ugwali anke f'koppji tal-istess sess. Minn barra hekk kull tip ta' xogħol li wieħed jagħmel se jkun eliġibbli għalih kemm dawk fis-settur pubbliku u privat min jaħdem fuq bażi self-employed u anke dawk li jaħdmu part-time fejn dawn se jitħallsu fuq bażi prorata. Għal perjodu tal-leave il-Gvern se jkun qed iħallas ukoll il-bolla relevanti. Biex tiġi salvagwardjata l-privatezza l-persuni konċernati huma biss obbligati li jippreżentaw ċertifikat mediku mingħand il-ġinekologu tal-mara illi ma jkunx jinkludi dettalji tal-każ dan biex jiġi ppreżentat mill-koppja lil min iħaddem fi żmien jumejn mir-ritorn tagħha fuq ix-xogħol. Fuq l-istess binarju se jkunu qegħdin jinħarġu linji gwida l min iħaddem biex ikun infurmat dwar kif għandu jipproċessa tali sitwazzjoni b'mod rispettuż. Din ir-riforma tisħaq li persuna li tkun ħadet dan il-leave għandha tirritorna fil-post tax-xogħol tagħha mingħajr ma titnaqqas l-ebda kundizzjoni minn qabel ma jkun seħħ il-korriment. Fl-aħħar nett mistenni li jkun qed jitwaqqaf reġistru anonimu nazzjonali dwar din ir-riforma bilha li l-Gvern ikun infurmat fuq l-andament tal-miżura filwaqt li jassigura li ma jkunx hemm abbużi hekk kif kwalunkwe ksur ta' regolamenti jista' jwassal għal proċeduri legali. Is-Segretarju Parlamentari fisser kif din il-miżura tirrappreżenta l-prinċipji tal-ġustizzja soċjali. Dina nibtet din il-miżura minn diskussjonijiet li jkollna man-nies u rrealizzajna kemm hawn koppji li jsofru fis-silenzju u allura bħala Gvern ma stajniex ma nirreaġixxux. Ħriġna b'dawn il-proposti konkreti wara konsultazzjoni pubblika wiesa mal-professjonisti mediċi, mal-imsieħba soċjali, però l-aktar importanti ma' nies mara u l-partner tagħha li għaddew minn din is-sitwazzjoni. U allura bħala Gvern naħseb li dawn il-proposti li ħabbarna llum ser ikunu qed jagħmlu differenza fil-ħajja ta' dawn in-nies.